iż-żona ta' madwar il-Port il-Kbir, 6 skuk u 74 rekluta tal-Forzi Armati ta' Malta. Dawn kienu l-ingredjenti ta' sfida li rat li rekluti jiġbru l-flus għal-Puttino Kers. Ir-rekluti ġarraw 6 skuk li kull wieħed jiżen 50 kg għal 27 km, dan minn San Ġiljan sal-Marsa. L-inizjattiva Logs and Miles for Puttino kienet ideja tar-rekluti stess li xtaqu li fil-jum liberu tagħhom jagħmlu xi ħaġa ta' ġid. Inizjattiva li konna naħsbu fuqha, bissa tal-instructors għamilna training apposta għaliha u ħeġġa tal-instructors ukoll għenuna biex nagħmlu xi ħaġa fil-ħin liberu tagħna biex ngħinu lil daw it-tfal u n-nies li għandhom bżonn. Bħalma taraw hawnhekk hawn. Triġna l-lum maħmix edin xoħl, et namlu di l-affari minnietna għall-affarijiet tat-tfal li għandhom zon n-nit, di għar n-nit. Kull zok inġar minn żewġ rekluti li mbidlu ma' kull waqfa, dan fil-waqt li oħrajn daru bottijiet biex jiġbru fondi mill-pubbliku. Wara 8 sigħat fl-erba ta' wara nofsinhar, ir-rekluti daħlu fil-kumpless sportiv tal-Marsa fejn qed tkun organizzata l-maratona ta' Puttino Kers. Arqana xraba wara sigħat ta' mixi f'xemx tiżreġ, ir-rekluti kienu sodisfatti ferm. Inħossni daqsxejn jien imma ferħan li jgħin għal daw in-nies li għandhom bżonn u kburi ħafna. Proud ħafna bina nfusna bħalissa x 18 min mhumiex kollha bdejna ngħidu mhux ħanagħmluha mhux ħanagħmluha, ma kif wasalna hawnhekk iktar naqalbot minn hawnhekk iktar kellna jisu enerġija.